l-spiritualità inti temmen bija ħafna. Immens. Grazzi tal-istadina l-ewwel net. Fader kolli nġili best tal-boxing, allura. Kemmu ħelu. Nmeċċjaw it-nej sportivi. Nej sportivi. Ara, ħanajdlek għalija personali. Meta nifoka fuq ġismi, fuq moħħi u ninsa l-spiritualità, dejjem kont inħoss li hemm xi ħaġa nieqsa. Isu dik l-imqar kwarta kuljum irrida biex ngħid grazzi mulej, kemm darba nsemmu jiena fil-għodu nħobb. Qabel ma naqbad il-mobile fader, noqgħod ngħid grazzi mulej ta' ġurnata oħra, grazzi tal-kelb, grazzi tal-mara, grazzi li għandi għajnejja. Egoistikament naf li meta jiena ħanagħmel hekk ħanħossni ħafna ħjar. Jekk naqblat il-ġurnata diġà niftaħ l-news, bomba hemm, splużjoni hemm, diġà bdejt ġurnata jien tibda tgħid x'ħanqum nagħmel minn dis-sodda. Hemm barra ħlif tim m'hemm xejn. Jekk tibda bil-grazzi, diġà ħajamillek il-kuraġġ biex tqum minn hemm u tagħmel li għandek tagħmel matul il-ġurnata b'ħafna ħjar, opinjoni tiegħi. Ġifieri dik biss diġà jiena nħossha biżżejjed. Ġifieri jekk aħna anka again fuq il-news ħin kollu għaddejna fajt negattivi. Kultant dak ġieli bħal ħafna nies qabbadni dwejjaq nervi u rabja. U ġieli fl-istess ħin ngħid ara naqra kemm jien ix-xurtjat li qiegħed Malta. Dak bil-bombi neżlin fuq rashom. U jiena l-inkwitt tiegħi huwa kif se nlaħħaq max-xogħol pereżempju. Kellhom bżonn li kulħadd għandu l-inkwitt kif għandi jien. Mhux dak inkwitt li qasef fuq ħajbqgħu ħajjin. Jiġifieri jekk imqar inkunu grati u ngħidu grazzi, dik is-sens, dik l-aspett ta' rispiritualità diġà hija naħseb pasta ġgant il qudiem għal ħafna minnha. U Malta nħoss illi neqsin ħafna minnha.